Taddunix minn martirju ieħor, toħdulniex din ukoll. Hekk intqal minn resident tax-Xemxija hekk kif qed jiġi propost torri ta' 13 il-sular fuq xari protett u qrib ħafna tal-Cartwrights. Żvilupp deskritt bħala wieħed mostruż li se jkun allegatament qed jipperikola wkoll il-banijiet Rumani li jinsabu eżatt taħt iż-żona fejn qed tiġi proposta triq ġdida sabiex tlaħħaq mal-influss kbir ta' appartamenti. Is-Sibt filgħodu Net News kien preżenti għal konferenza stampa fejn diversi kelliema sammaw leħinhom kontra dan l-iżvilupp meqjus bħala teddida ta' invażjoni fuq din iż-żona, kif ukoll teddida fuq il-kwalità ta' ħajja. Ir-residenti tax-Xemxija diġà qed iħabbtu wiċċhom mal-bini ta' żvilupp massiv ieħor fis-sit fejn kien hemm il-Mistra Village fejn ġew proposti 4 torrijiet enormi b'aktar minn 700 appartament. Ix-xogħlijiet ta' tħaffir bdew minkejja li l-qorti laqgħet l-appell tar-residenti kontra il-permess. Jekk tintlaqa l-proposta tat-torri ta' 13 il-sular f'dan il-post żgħir ħafna se jinbnew aktar minn 1000 appartament fl-istess ħin. Ta' tħassib għar-residenti wkoll huwa in-nuqqas ta' infrastruttura li hemm biex jiġu mmaniġjati dawn l-1000 appartament. Waqt il-konferenza stampa intqal li ma kien hemm l-ebda studju li juri x'impatt ser ikollu dan il-proġett. Intant Karin Tanti, attivista tal-moviment graffiti kif ukoll residenta saħqet li dan it-torri ser ikollu impatt enormi. Għandu impatt enormi. Aħna bħala residenti konċernati għaliex il-żvilupp huwa massiv u koll hemm żvilupp ieħor massiv fil-Mistra, fis-sit tal-ex Mistra Village. Jekk jgħaddu iż-żewġ proġetti ħajkollna l-fuq minn 1000 appartament hawnhekk f'daqqa. Xemxija bħala infrastruttura m'għandix infrastruttura biex tilħaq ma' 1000 appartament. Issa ħalli fek ukoll aħna konċernati jiġri bl-impatt li jkollu fuq il-wirt kulturali u l-wirt naturali li għandna. Hawnhekk għandna l-Cartwrights, għandna Roman Baths, għandna x-xari. Dak kollu ħajjin eret b'dan iż-żvilupp. Antonella Rapa, Net News.